Investiment ta' 3 miljun euro se jissarraf f'infrastruttura edukattiva aħjar li se jgawdu minna l-istudenti u l-edukaturi fl-iskola primarja tal-Arb Fawdex. Dan il-proġett jinvolvi t-tisbieħ estensiv tal-iskola primarja eżistenti, maħsub biex joħloq spazji edukattivi moderni, aċċessibbli u komdi għat-tfal u għall-edukaturi. Din l-iskola mibnija fuq sular wieħed se tingħata dera kompletament ġdida fuq ġewwa u fuq barra, b'amara ġdida li tħeġġeġ aktar l-inklużjoni fit-tagħlim. F'dan il-proġett se jiġu introdotti wkoll miżuri effiċjenti fl-enerġija skont kif mitlub mill-liġi. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tagħda, Neville Young, spjega aktar xogħol li se jsir f'din l-iskola. Apparti t-tisbieħ, ħajkun qed jara l-outside play areas jiġu rinnovati mill-ġdid fejn ħajġu installati canopies li ġew studjati għal tal-apposta sabiex jilqgħu mill-elementi tan-natura biex hekk l-istudenti tagħna ikunu jistgħu igawdu l-outside play areas fl-istaġuni kollha, indipendentement jekk tkun xemx u xita. Sakemm isir ix-xogħol, it-tagħlim se jingħata fi klassijiet temporanji fl-istess post ta' din l-iskola biex it-tfal jibqgħu jitalmu fl-ambjent li huma mdorrijin fih. Is-Sindku tal-Arb David Apap innota li din l-iskola ilha inawgurata mill-1961 u qatt ma sarilha xogħol ta' rinnovar f'dawn id-deċenji kollha. F'isem il-lokalità tal-Arb nilqa' bil-ferħ dan il-proġett li sa fl-aħħar ser isir. Skola li jinbniet fl-1961 u qatt ma rat investiment kbir li se jsir llum. Dan il-proġett huwa parti żgħira mill-investiment ferm ikbar ta' 50 miljun euro li qed isir fl-infrastruttura edukattiva Fawdex u 150 miljun euro oħra f'Malta. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Ġustin Karwana qalet li b'dawn il-proġetti il-Gvern qed juri bil-fatti kif għandha tingħata l-ħajja it-tema tal-baġġett għas-sena d-dieħla. L-impenn ta' dan il-Gvern meta nitkellmu fuq Malta għal uliedna qed narawh permezz ta' dawn l-investimenti li qed nagħmlu fl-iskejjel tagħna li ovvjament ħajbenefikaw minnhom l-istudenti tagħna, però wkoll l-edukaturi u dawk kollha li jaħdmu ġewwa l-iskejjel tagħna, però wkoll anke l-lokalità u l-komunità ġenerali.